Minn żmien għal ieħor nisimgħu b'ċirkostanzi fejn ħsarat waslu għal qtuħ fil-provista tad-dawl jew l-ilma. Din is-sitwazzjoni għaddejjin bħalissa minna residenti f'Ħattart u f'partijiet minn Ħażebbuġ li ilhom għal dawn l-aħħar 3 ijiem mingħajr ilma minħabba dawn it-tip ta' ħsarat. Madankollu, residenti li tkellmu ma' Net News spjegaw li minkejja diversi drabi li pruvaw jagħmlu kuntatt mal-korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma biex jingħataw aktar informazzjoni dwar meta se jiġi lura s-servizz huma kellhom biss tweġiba minn answering machine. Barra minn hekk huma stqarrew id-diżappunt li f'dan il-każ ma kellhom l-ebda avviż tal-qtuħ. Fil-għaxija ċempel l-tifel biex jgħid li m'għandniex ilma. Mbagħad ippruvajt inċempel fuq il-free phone u risponditni diska mhux persuna. Jiena la ittra fil-letterbox ma rċevejt li ħajkun sospis l-ilma għal 3-4 days u la fuq il-television għal fuq il-gazzetta ma smajt. Bajt inċempel waterworks u ma jirrispondux biss tiqqa tal-linja kull darba. Nafu jiġifieri meta ġej l-ilma dan da jumejn mit-2 fil-għaxija għal l-ilma jiġifieri l-bieraħ xejn, issa għadnik fitċekkjaj xejn ilma. Jien għandi 4 tfal, 6 minn nies, ma nafx naqbad nagħmel. Sa dan it-tant, wara diversi rapporti li waslunna, ġurnalista ta' Net News ipprova tiċċempel lill-korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma. Iżda sfortunatament għaddejna mill-istess esperjenza aħna wkoll. Water service reception. Hello, nixxek tqabbadni ma' xi ħadd please fejn nista' nsaqsih dwar l-ilma minħabba li fil-lokalità ta' Ħattart m'għandniex ilma. Dak antik numru ħita kellem lil customer care ta'. Okej, tista' tin in-number? 8007 6400 ta' għax dak hawn ma jkunu jafu bil-proċeduri taqtuh eċetera eċetera ta'. Okay, grazzi. Okay, you're welcome. Bye. This is the Water Services Corporation. Trid tisma' dan il-messaġġ bil-Malti qafas in-numru 1. Nixtiequ nafżawk li t-telefonati jistgħu jiġu rrekordjati. Il-Korporazzjoni għas-Servizz tal-Ilma tixtieq tinforma r-residenti li joqogħdu fil-partijiet għolja ta' Ħażebbuġ ta' Ali Crafts Village, il-parti tal-Istadju Nazzjonali, l-erja ta' Durumblat u Ħattart li l-provvista tal-ilma hija sospiża jew bi pressa baxxa mill-lum 5 ta' Jannar sal-ħamis 7 ta' Jannar. Fil-waqt il-Korporazzjoni tapprezza l-kooperazzjoni tal-konsumaturi tiskuża ruħha għal dan l-inkonvenjent.